Tul l-aħħar 4 snin, Gvern Laburista ħaħsib li l-ekonomija tikber brati bla preċedent u biex iż-żgħir jitla l-fuq. Importanti però li anke n-negozju jkun indukrat, il-ħaddiema li jagħmlu parti minnu u s-soċjetà tal-madwar. F'konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Laburista it-tlieta filgħodu fil-Birgu kienu spjegati numru ta' proposti tal-istess partit. Biex in-negozju jkollu sem akbar fis-soċjetà u mhux sempliċement funzjoni ta' produzzjoni u ta' profitt, qegħdin ninkoraġġixxu permezz ta' inċentivi fiskali il-corporate social responsibility. Mhux qed nitfawha biss fuq il-kumpanija, imma l-Istat qiegħed jinkoraġġixxi r-rwol usa tal-kumpanija illi nemmen li huwa the next level fejn ħankunu qegħdin nieħdu u ngħinu biex nieħdu lill-kumpaniji tagħna. Fost il-proposti biex jissaħħu n-negozji hemm l-estensjoni ta' skemi u programmi Microinvest minn 30,000 għal 50,000 euro għall-intrapriżi bbażati f'Malta u għal 70,000 euro għal negozji b'maġġoranza tisma' f'isem nisa jew self-employed mara. Barra minn hekk din tinfetaħ għal negozji li jimpjegaw sa 50 persuna full-time u mhux 30 kif kienet s'issa. Biex għawdex jissaħħaħ iżjed il-Microinvest se tkun estiża għal 70,000 euro. U negozji ġodda f'għawdex jieħdu startup credit ta' 70,000 euro jew 30% tal-pagi tal-ħaddiema fl-ewwel sentejn tal-operat. F'set ta' inċentivi oħra ikun żgurat li n-negozji ikollhom aċċess ġust tal-kreditu mill-banek kummerċjali, jingħataw inċentivi biex kumpaniji jerġgħu jinvestu parti mill-profitti u jkun hemm eżenzjoni mit-taxxa fuq trasferiment ta' isma' f'isem il-fundaturi ta' startups. Se jkun aġġornat ukoll it-threshold tal-VAT għal min jikkwalifika bħala VAT exempt. Dan se jitla minn 14 għal 20,000 euro. Dan ifisser li lil minn dan wara li diġà tnaqqset il-burokrazija f'diversi proċessi, din se tkompli titnaqqas. Dwar dawn l-inċentivi ikkummentat is-Segretarju Parlamentari Deborah Xkembri. Dan kollu jgħin ovvjament biex kemm il-Maltin li jkunu jridu jibdew investiment ġdid u kif ukoll il-barranin li jkunu ġejjin f'pajjiżna mhux jaqtaw qalbhom u jmorru x'imkien ieħor. Aħna nafu bnies li kienu jistennew xhur twal u anki kien hemm min qata' qalbu mar pajjiż ieħor għaliex hawn Malta kienet diffiċli ħafna biex ikollok bidu ta' negozju mingħajr ħafna burokrazija u red tape żejjed. Se tkun aġġornata wkoll il-liġi tal-kera biex tingħata iktar saħħa legali lill-inkwilin li opera l-ħanut. Dwar dan il-Prim Ministru innota kif fl-aħħar ġimgħat iċ-Chamber of Commerce u l-GRTU waslu f'pożizzjoni komuni dwar reviżjoni fil-liġi tal-kera. Aħna naqblu mas-sens ġenerali ta' dawn il-proposti illi qegħdin jmexxu flimkien iċ-Chamber u l-GRTU u ħankunu qegħdin riżoluti li naraw il-bidliet li għandhom jisiru malar kemm jista' jkun. Jisiru malar kemm jista' jkun għaliex il-liġi tal-kera oriġinali tal-2008 l-ewwel punti li jistgħu jaffettwaw in-negozji jidħlu fis-seħħ minn Jannar li ġej. Se tkun applikata wkoll il-Late Payment Directive biex il-Gvern ikun l-ewwel wieħed li jagħti l-eżempju li l-ħlas għandu jsir f'waqtu, għax fl-istess ħin ma jkunx qed jitfal lin-negozji f'pożizzjoni diffiċli. Negozji li jdaħlu benefiċċji ġodda għal ħaddiema tagħhom se jkunu mejjuna b'inċentivi fiskali għal dawk il-kumpaniji li waqfu pensjoni volontarja għal ħaddiema tagħhom u lil dawk li joffru lil ħaddiema sem fil-kumpanija fejn jaħdmu. Barra minn dan kumpaniji li joffru faċilitajiet ta' childcare se jaraw id-deduzzjoni ta' taxxa tiżdied minn 20 għal 50,000 euro. Inċentiv ta' taxxa sa 20,000 euro għal spejjeż lil kumpaniji li jdaħlu telework jew flexible hours u se tiżdied il-kooperazzjoni mas-settur privat fi programmi edukattivi inkluż skola sajf. Kumpaniji li joffru telework għal ħaddiema għawċin se jingħataw sa 75% f'tax credit u sa 10,000 euro f'rifużjoni ta' salarji ta' ħaddiema għawċin. U negozji li jirrilokaw minn Malta għal Għawdex se jkunu eżenti mit-taxxa għal 3 snin u jkollhom l-ispejjeż ta' rilokazzjoni mħallsa. Biex in-negozji jgħinu fis-settur ta' trasport se jingħataw inċentivi fiskali lil kumpaniji li jiżviluppaw sistemi ta' shared transport u carpooling. Se tiddaħħal ukoll rata ta' taxxa mnaqsa ta' 15% fuq l-ewwel 7 snin ta' operat għal intrapriżi li jużaw art privata biex joħolqu parkeġġ. Se jitnedew ukoll skemi fiskali li jinċentivaw lis-settur tal-kostruzzjoni jinvesti f'makkinarju aktar modern, inkluż trakkijiet, u li jniġġes inqas. U se jkunu sostnuti skemi fejn negozji jibbenefikaw minn tax credits marbutin mal-effiċjenza ta' kif jużaw l-enerġija u l-enerġija alternattiva u rinnovabbli.
Biex tingħata għajnuna lill-ambjent se jkun hemm skemi ta' tax credit lill-intrapriżi li jagħmlu investiment fi proġetti ambjentali bħal riabilitazzjoni ta' ġonna u riservi naturali kif ukoll siti storiċi. Kumpaniji li jgħinu għaqdiet volontarji permezz ta' donazzjonijiet finanzjarji jingħataw sa 25,000 euro f'deduzzjoni mit-taxxa u fl-istess waqt se tkompli l-ħidma favur inizjattivi ta' sheltered employment għal persuni b'diżabilità. Min-naħa tiegħu il-kandidat laburista Aron Farrugia tenna li l-Gvern se jkompli jaħdem favur in-negozji anke biex dawn jollu il-livell tal-ħaddiem. Nemmnu l-negozji b'saħħithom jirriżultaw finanzi b'saħħithom u allura familji b'saħħithom u għaldaqstant negozji, finanzi u familji b'saħħithom jirriżultaw f'pajjiż b'saħħtu li jista' jkompli jgħix il-ħolma Maltija.